Wara r-rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea dwar il-Pilatus Bank u nuqqasijiet tal-FIAU, żmien l-iskużi għadda. Malta ma tistax tistenna aktar għall-azzjoni effettiva għax inkella se ssirla aktar ħsara fir-reputazzjoni u l-istituzzjonijiet tagħha. Kien dan il-qofol tal-messaġġ f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliema għall-Oppożizzjoni għall-Finanzi u s-Servizzi Finanzjarji Mario De Marco u Kristi De Bono, bir-reazzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar ir-rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea fuq il-Pilatus Bank. Fil-konferenza stampa l-Oppożizzjoni sostniet il-messaġġ immedjat li kien ħareġ mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fit-tweet ftit wara l-pubblikazzjoni tar-rapport tal-Awtorità Bankarja Ewropea. Kristi De Bono qalet li l-Awtorità Bankarja Ewropea ħarġet rapport li ma jlaqlaq xejn dwar dak li ir-rapport stess isejjaħ nuqqasijiet ġenerali u sistematiċi fil-mod kif l-awtoritajiet Maltin ħallew lil Pilatus Bank jikser il-liġijiet Ewropej kontra l-ħasil tal-flus. Il-kelliema tal-Oppożizzjoni għas-Servizzi Finanzjarji semmit kif l-Awtorità Bankarja Ewropea lanqas biss sabet rekords tajbin fl-FIAU dwar il-Pilatus Bank u l-FIAU ħalla lil dan il-bank jagħmel li jrid. Iżda x'jistgħu jkunu l-effetti fuq is-settur finanzjarju ta' pajjiżna? Inutli jkun hemm is-sapport l-oppożizzjoni mal-gvern mal-esperti finanzjarji fejn jitlu setturi ġodda bħal tal-blockchain, però jkun mitfassil legali wa tajjeb, però mbagħad ikun hemm id-dubji serji dwar kemm l-istituzzjonijiet ta' pajjiżna bħal MFSI bħal FIAU jistgħu jkomplu joperaw b'mod awtonomu. Minnaħa l-oħra, Mario De Marco spjega l-mod kif l-istituzzjonijiet li suppost qed jipproteġu lin-nies u lil pajjiżna spiċċaw imnawrin b'abbużi gravi fl-aħħar snin. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi qal li l-awtoritajiet Maltin naqsu bil-kbir kif joħroġ minn dan ir-rapport li mhuwiex xi wieħed ta' rutina imma wieħed mitlub apposta mill-Kummissjoni Ewropea wara ksur tal-liġijiet Ewropej kontra l-ħasil tal-flus ġejjin mit-tixħim. U li fl-aħħar mill-aħħar inti għandek responsabilità politika għall-FIU u naqqasijiet tagħha. Il-Ministru responsabbli kien il-Ministru Edward Cicluna. Il-Ministru responsabbli meta nħarġet liċenzja għall-FIU li qatt ma issa nħarġet. Qegħdin nitolbu wkoll li ssir investigazzjoni indipendenti ta' x'wassal għat-tkeċċija ta' Jonathan Ferris u Charles Cronin. Iridu li ssir investigazzjoni wkoll indipendenti ta' x'wassal għal nuqqasijiet fl-FIU li ġew indikati fir-rapport tal-European Banking Authority. Mario De Marco qal li r-responsabilità politika trid tintrefa' mill-Gvern Laburista li juqrib is-sit tal-Pilatus li issa u mixli bħasil ta' flus anke fl-Amerika wara li sar magħruf rapporti tal-FIAU stess li f'Malta wkoll hemm xhuri li ħassel flus maħmuġin għal nies fil-Gvern.